F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' il-liġi jew il-profeti? Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed milli żar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ li żar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-Mukej tifħir lilek Kristu. Għaliex in-nies għandhom it-tendenza li jaraw il-liġi ta' Alla b'mod negattiv aktar milli b'mod pożittiv. L-attitudni ta' Ġesu lejn il-liġi ta' Alla tista' tinġabar f'talba qawwija li nsibu f'Salm 119. U kemm inħobb il-liġi tiegħek fuqha naħseb il-jum kollu. Għall-poplu ta' Iżrael il-liġi kienet tirreferi jew għall-10 kmandamenti jew għall-5 kodba ta' Mosè imsejħa il-Pentateuku li jispjegaw il-kmandamenti u l-ordnijiet ta' Alla għall-poplu tiegħu. Il-liġi kienet tirreferi wkoll għat-tagħlim sħiħ jew stil ta' ħajja li Alla ta' lil-niesu. Il-lut fi żmien Ġesu kienu jużawha wkoll bħala deskrizzjoni tal-liġi orali jew miktuba. Imma l-iskribi u l-Farisej żiedu ħafna aktar mal-liġi milli Alla xtaq u għalhekk li Ġesu spiss ikkundanna il-liġi tal-iskribi. Kienet tpoġġi piżijiet fuq in-nies li Alla ma rridx. Imma Ġesu għamilha ċara li l-essenza tal-liġi ta' Alla, il-kmandamenti u l-istil ta' ħajja mitluba minn Alla iridu jiġu mħarsa. Il-liġi ta' Alla hi il-verità u meta aħna ngħixu skont din il-verità nipproduċu frott tas-sewwa u tal-ġustizzja, tal-qdusija, tal-paċi u tal-ferħ. Ġesu għallem reverenza lejn il-liġi ta' Alla, qima lejn Alla nnifsu, lejn jum il-Mukej, reverenza u rispett lejn il-ġenituri, rispett lejn il-ħajja, lejn il-proprjetà, lejn l-isem tajjeb ta' persuna oħra, rispett lejk innifsek u lejn il-proxmu biex ma nisbaljawx jew inħallu xewqat ta' ħsara jaħkmuna. Ir-reverenza u r-rispett lejn il-kmandamenti ta' Alla jalmuna t-triq tal-imħabba, imħabba lejn Alla u imħabba lejn il-proxmu. Dak li hu impossibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla u għal dawk li għandhom il-fidi f'Alla. Alla jagħtina l-grazzja biex inħobbu kif iħobb hu, biex naħfru kif jaħfer hu, biex naħsbu kif jaħseb hu u biex naġixxu kif jaġixxi hu. Il-Mukej iħobb is-sewwa u jobgħod il-ħażen. Bħala segwaċi tiegħu, dixxipli tiegħu, aħna għandna nħobbu il-kmandamenti tiegħu u nobodu kull forma ta' dnub. U inti tħobbhom il-kmandamenti tal-Mukej u taraf fihom l-imħabba tiegħu bħala missier li jixtieqilna l-ġid u għalhekk jikkmandana għall-ġid tagħna. Mukej Ġesu, għatini dan il-jum li nidderiġi u nqaddes l-insaltan u nikkmanda fuq qalbi u fuq ġismi
sabiex kull ħsieb, kelma u azzjoni tiegħi tkun skont il-kmandamenti tal-Missier. Marija ommi għalija, itlob miegħi biex jien noġob lil Alla bl-istess mod li bih oġobtu inti. Amen.